ġil ħassejna tassew il-maħfra talla. Jew neħx bid-dubju jekk alla ħafir liex jew le fuq xi ħaġa li għamilt fil-passat. Kif nagħmel esperjenza vera tal-maħfra talla? Sensem mistorja li l-kol kam aħna nafuha. Imma li tista' tgħinna nifhmu xi ġifieri Alla jaħfirlek, xi ġifieri Alla jħobni anki bid-dnub tiegħi. Intom tiftakru xi ġralu Pietru meta mexa wara Ġesu fil-passjoni u daħal fil-palazz ta' Kajfa. Kien hemm għaddejja, mbagħad għaddejja oħra, mbagħad xi ħadd ieħor u t-tlieta li huma qalulu inti kont miegħu, inti kont magħhom, inti wieħed minnhom. U Pietru jiċħad. U sal-luqa jgħidilna li wara t-tielet ċaħda Ġesu idur apposta u jħares fajnejn Pietru. U Pietru jgħidilna l-Vanġelu ta' sal-luqa jinfex f'bikja taqsim il-qalb. Għaliex taħsbu li kienet dik il-bikja ta' Pietru? Nistgħu ngħidu għax forsi ddispjaċih illi weġġa' lilli mgħallem tiegħu. Nistgħu ngħidu għax forsi ħada kontra tiegħu innifsu għax qatt ma stenna li se jasal fejn wasal u li kien jgħid illi jħobbu tant li lest li mut għalih. Nistgħu ngħidu illi ġew moħħu sħabu d-dixxiepli u min jaf se jgħidu issa illi huwa weġġa' dineb kontra li mgħallem. Imma forsi l-verità ta' dik il-bikja tinsab x'imkien ieħor. Forsi Pietru beka u iktar iva milli le. Għaliex dak il-ħin, propju dak il-ħin, ftakar illi dak il-mulej li kellu qudiemu, Ġesu li kellu qudiemu, li se jaħlu 3 snin qabel biex ikun dixxiplu tiegħu, dak il-mulej kien jaf diġà minn qabel li Pietru kien dajjef. Kien jaf diġà minn qabel illi se jiġi moment kruċjali daqshekk importanti fejn Ġesu kellu bżonn tal-ħbib tiegħu meta Pietru kien se jittradih, meta Pietru kien se jaħrab. U allura Pietru dak il-ħin mess b'qalbu l-imħabba kbira b'xejn ta' dan li mgħallem tiegħu lejh. Kif? Dan kien jaf jien min jien, dan kien jaf li jien ser nasal biex ngħid li ma nafux. Ser nasal biex ngħid illi m'iniex wieħed minn dawk illi sejjaħ u xorta waħda 3 snin ilu għażilni bħala ħabib tiegħu. Tgħidu li kif nagħmlu aħna wkoll din l-esperjenza mal-mulej? Dejn l-esperjenza nagħmluha qabel ma għamilha Pietru. Tafu kif? Il-mulej li l-naħabna qabel ma ħalaqna. Qabel ma sirt jien, qabel ma sirt jien. Il-mulej kien diġà ħabbek qabel ma bdejt tinteseċ fil-ġuf ta' ommok. Il-mulej ħabna meta kien jaf diġà minn aħna. Meta kien jaf diġà kemm se nitraduh, kemm ma ħanix se nkunu fidili lejh. Il-mulej li ilu lilek ħabna b'xejn. X'tajnih lill-mulej biex tagħna don kbir tal-ħajja, x'tajtu int lill-mulej? X'tajtu int lill-mulej biex tak id-don tal-familja, id-don tal-ġenituri? X'tajtu int lill-mulej biex tak id-don ta' min jieħu ħsiebek, ta' min ħsiebek fil-ħajja? Minkejja l-problemi, id-diffikultajiet, id-djufijiet ta' kull storja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Allura il-mulej li ħabni diġà bid-dnubiet tiegħi. Il-mulej li ħabni diġà bid-djufijiet tiegħi. Dan xi fisser? Dan ifisser illi l-imħabba ta' Alla lija hija kontinwament maħfra. Maħfra. Alla jħobni jew aħjar jaħfirli kontinwament. X'inhi l-maħfra? Jekk mhix imħabba b'xejn. X'inhi l-maħfra? Jekk mhix saħansitra mħabba anki
lejn persuna li tkun weġġetni, li tkun naqsitni. U kifin il-imġiba tagħna mal-mulej kontinwament fil-ħajja? Mhux ta' dan it-tejb, il-mulej jħobna u jerġa' jibda jħobna u jerġa' jibda jħobna mhux tliet darbiet kuljum kif kienu jgħidu r-rabbini. Ir-rabbini kienu jgħidu wieħed jista' biss jaħfer tliet darbiet kuljum. Immaġinaw kieku intom fil-familja taħfru biss tliet darbiet kuljum lil xulxin. Għana laqas nindunaw kemm naħfru lil xulxin blajnuna tal-grazzja ta' Alla. Imma kieku ma tkampax ġurnata, ma tkampax ġimgħa mar-raġel tiegħek jew mal-mara tiegħek. Kieku ma taħfirx kif qalilna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum seba' għal sebgħin darba. Jiġifieri dejjem, dejjem. Dan in-numru San Pietru fil-Vanġelu tal-lum iġibu minn Kajjin. Għax Kajjin wara li jagħmel id-dnub, wara li qatel lil-ħuh Habel. Il-Vanġelu ktieb tal-Ġenesi jgħidilna illi Alla Iprova jħarsu għal seba' ġenerazzjonijiet. Imma fl-istess ħin Kajjin rid ipattija għal seba' darbiet għal dawk li setgħu lilu jweġġoh b'xi mod għax kien il-ħati li qatel lil-ħuh. U ibnu Lamek ibn Kajjin għal le għal jien mhux bħal missieri, mhux seba' darbiet impattija, imma impattija seba' għal sebgħin darba dejjem. Kull darba li xi ħadd jagħmel xi ħaġa impattijielu. U Ġesu jirraġuna bil-maqlub. Kull darba li ħok jonqsok, aħfirlu. Għaliex, għax jekk jimxi miegħek missierek li hu fis-smewiet. U jġib paragon, jġib tixbija, jġib parabola li tassew tista' tfehmna d-differenza ta' relazzjoni tagħna ma' Alla u r-relazzjoni tagħna ma' xulxejn. Daw klar xar telef talenti. Mela, l-ewwel għaddej, l-ewwel għaddej, kif rajna fil-Vanġelu tal-lum, kellu jagħti lil sidu 10,000 talenti. Taf kemm huma 10,000 talenti? It-talent mhux kwantità ta' flus, imma kwantità ta' pace. U normalment kien ikun imkejjel pace ta' deb. Talent kien 58, kważi 59 kilo deb. Issa immaġinaw 10,000 talenti. 10 somma eżaġerata. Ma nafx il-lum kif tista' timmaġinaw. Imma jgħidu li jekk tpoġġi 500 trak illi bl-ingjotti tad-deb li jokkupaw 5 kilometri, dawk huma 10,000 kilometri, 10,000 talent. U daqshekk kellu jagħti il-qaddej lis-sitt tiegħu. Daqshekk kellu jagħti. U dawk ħafirhomlu għaliex għax għallu stabar f'titbija. Il-kelma iktar preċiża traduzzjoni litterali ta' din il-kelma tal-Vanġelu hija kabbar ftit qalbek għalija. Ħalli tikber ftit iktar qalbek għalija. U l-imħabba ta' dak is-sejt, il-qalb ta' dak is-sejt tkabret biex tilqa lil dak il-qaddej bid-dejn kollu tiegħu bl-għar xar telef tal-endejn li kellu jagħti l-sidu. Hekk jiena naħseb li jekk ikollna nqisu lil nfusna fir-relazzjoni tagħna ma' Alla, kieku jkollna aħna wkoll nieqfu nirriflettu ftejt u narfu il-benedizzjonijiet, il-barkiet, id-doni li tagħna Alla, jekk jiena naħseb li rridu nqabbluhom ma' dawn l-10,000 talent. Jew forsi jiżjed. Hekk ħafna drabi l-moħħ tagħna għalih iktar faċli jiffoka fuq dak li ma jaħdimx. Għalih iktar faċli jiffoka fuq dak li mhux se jersewwa. Imma għaliex? Għaliex niffukaw hekk? Għaliex meta jkollna darsa tuġana iddejjaqna, għaliex? Għax normalment ma tuġaniex. Normalment ma tuġaniex. Jew suppost ma tuġaniex. Imma għaliex suppost ma tuġaniex? Għax diġà kellna ħafna esperjenza fil-ħajja ta' dik id-darsa li ma tuġaniex. Issa l-istess kif kollna ndawru dal-eżempju, l-istess fuq l-imħabba kbira ta' Alla lina. Meta tiġrilna xi ħaġa, illi ddejjaqna li ttellifna, aħna x'jiġrilna. Ħafna drabi nqgħu fil-paniku. U niffukaw fuqha biss, bħal meta niffoka fuq id-darsa li qed tuġani. U ninsa, ninsa il-benedizzjonijiet kollha, il-barkiet kollha, id-doni kollha illi Alla għamel miegħi u nispiċċa mwaħħal, imwaħħal, imwaħħal ma' dik l-esperjenza negattiva u nagħmilha idolu. L-kelma idolu tafu xi tfisser
meta jinnifoka u nifissa żejjed fuq xi ħaġa. U nagħmel idolu tiegħi in-nuqqas, id-djufija, id-batija. Waqt li il-mulejtani doni kbar illi jgeżwru lil-ħajti u jagħmluha sinjura anki jekk forsi mhux bil-flus. U jekk jien nagħmel din l-esperjenza tal-imħabba ta' Alla għalija, jekk jien nagħmel l-esperjenza vera tad-djufija tiegħi, tan-nuqqasijiet tiegħi u tal-verità li Alla li jħobni kif jien, bin-nuqqasijiet tiegħi, bil-verità tiegħi, allura tiġi naraq iktar faċli li naħfer lill-oħrajn. It-tieni għaddej isiba bit-tqila biex jaħfer lil għaddej tiegħu jerġa' xejn. Il-qaddej jisiba bit-tqila biex jaħfer lill-qaddej tiegħu. Li kellu jagħtih ftejt, mid-dinar. Il-paga ta' 3 xhur bejn wieħed u ieħor. X'differenza mid-dinar għal 11,000 talent. U jien nistaqsi li nnifsi, ngħid imma dan ir-raġel illi jsejt ħafirlu 10,000 talent. Kif kien kapaċi jaqbad lill-ieħor minn onqu u jibda jafsu u jgħidlu ħallas dejnek. Imma m'għandux nagħmilha din il-mistoqsija ta' fuq għaliex. Għax nibda ngħid forsi jien ukollek nagħmel. Forsi jien ukoll ninsa nieħu for granted l-10,000 talent illi kontinwament jagħtini l-missier. Forsi jien ukoll bħal dak il-qaddej stordowt kultant u niffoka fuq id-darsa li tuġani. Niffoka fuq in-nuqqas li xi ħadd jew xi wħud tagħmluli. U nħallih jikkundizzjonani, inħallih iġalni nagħmel għażliet illi forsi aħjar ma nagħmilhomx, għax jien ukoll nispiċċa aggressur, jien ukoll nispiċċa xi ħadd illi jagħmel il-ħsara. Jew nitolbu lill-mulej biex fil-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna inissel din ix-xewqa kbira, ix-xewqa kbira tal-esperjenza tal-maħfra tiegħu. Jew nitolbu ilu lill-mulej. Aħna nejdu l-missierna, fuħda mill-katekizijiet tiegħu il-Papa għalilna li hija biċċa responsabilità kbira tgħid il-missierna. Forsi aħna wkoll hekk tant neħduha for granted, aħfrilna d-nubitna kif aħna naħfru lill-minuħa tiegħi għalina. U ma żewġ esperjenzi marbutin flimkien kif qedna nhar il-ħadd li għadda. Biex inħoss tassew li Alla ħafirli lili, biex intħoss tassew li Alla ħafirlek lilek. Irid ikollok ukoll l-esperjenza ta' ħok li jaħfirlek. Inkella l-maħfra ta' Alla tkun marbuta kif qal Ġesù fil-Vanġelu nhar il-ħadd li għadda. Dak li intom tħollu fuq l-ar ikun maħlul fis-sema. Dak li intom torbtu fuq l-ar imma jkun marbut fis-sema. Ejw nitolbuh lill-mulej dal-għodu. Biex jgħina l-indunaw issa, waqt il-qudisa issa, illu qiegħed jaħfrilna. Li qiegħed jilqana hawnhekk għall-ikla. Anki jekk jien ma jistħoqlix, anki jekk jien m'iniex fidej lejh, anki jekk jien nonqos bil-ħuti, imma qiegħed jilqani, qiegħed iħobni mhux talli hekk, talli se jiġi għandi biex jagħtini l-ħajja permezz tal-ħajja tiegħu, se jwaħħadni miegħu biex jagħtini l-enerġija ħalli jien inkun nista' mhux biss inħobb lill-oħrajn, mhux biss naħfel lill-oħrajn, imma fuq kollox nagħmel l-esperjenza l-iktar importanti li jew jaħfirli. Li hu jħobni kontinwament b'xejn, li hu jħobni kontinwament bin-nuqqasijiet tiegħi. U allura hawnhekk kelma żgħira nikkonkludi biha. Allura għalfejn il-qrar? Għalfejn il-qrar? Hekk sfortunatament qed ngħixu fi żmien fejn il-qrar qegħdin nitraskurawh, qegħdin nabbandunawh. Ir-raġunijiet huma ħafna jista' jkun illi kif ngħidu naqas is-sens taħtija, naqas is-sens tad-dnub. Jekk naqas is-sens tad-dnub, interessanti, qegħdin insiru aħna qegħdin insiru inqas realistiċi, inqas ta' veru. Qegħdin ngħixu fl-istordiment, naljenaw ruħna. Mhux hekk? Jekk naqas is-sens tad-dnub, allura ma nħoss il-bżonn li nkun maħfur jew li naħfer lil xi ħadd. U ma kollha marbutin flimkien. Hemm bżonn ta' ħafna sens ta' realiżmu biex jien naraf li jien dajjef, naraf il-ħtijiet tiegħi. Hemm bżonn ta' ħafna sens ta' realiżmu biex jien ninduna li din Alla jħobni b'xejn. Hemm bżonn inkun veru, veru miegħi innifsi biex jien nifhem, naraf li Alla jaħfirli u biex jien naħfer lill-oħrajn. Hemm bżonn ta' sens kbir ta' realiżmu biex jien naraf li jien dajjef u allura ħija wkoll dajjef.
U jekk jien niżbalja u nixtieq min jaħfir li, hija wkoll dajjef jiżbalja u jixtieq min jaħfirlu. Jew nitolbu lil mulej biex jagħtina din il-verità biex inħarsu lejna nfusna minn fuq, mhux tant bir-raġuni tagħna jew bil-passjonijiet tagħna biss. Jew inħarsu lejna nfusna kif iħaresu bimħabba illi ma tieqa' f'qatt.